Insellmilkom. Iltqajna biex nagħtu rendikont dwar is-sitwazzjoni tal-COVID hawn Malta. Illum nibdew b'aħbar ħażina fejn sfortunatament nħabbru li għandna 6 mewt ta' persuna li konna nafu li diġà huwa pożittiv, persuna ta' 53 sena li miet matul dan il-lejl. Dan kien persuna li ġa konna konfermajnih li huwa pożittiv u kien persuna li kellu kundizzjoni kronika medika. Hawnhekk nagħti l-kundoljanzi lill-membri tal-familja u ħbieb u kollegi. Għandna żewġ każijiet li fiequ u allura t-total ta' każijiet li fiequ huwa ta' 436. Għandna persuna bejn l-età ta' 29 u 29 sena u persuna oħra bejn l-età ta' 30 u 39 sena. Il-bieraħ għamilna 1143 tests u minn dawn ħarġu żewġ każijiet oħra li huma pożittivi. Għalhekk it-total ta' każijiet pożittivi huwa ta' 508. U jekk naraw it-total ta' każijiet li huma attivi huwa ta' 66. X'kienu żewġ każijiet ġodda li kellna li huma pożittivi li tajjeb ngħidu li t-tnejn li huma kuntatti ta' każijiet li diġà konna nafu. Għandna tfajla Maltija ta' 24 sena li din kienet kuntatt li tgħix ma' persuna oħra li diġà konna konfermajna li hija pożittiva. Din kienet qiegħda diġà f'kwarantina u bdiet bis-sintomi propju l-bieraħ deni, griżmejja juġawa, tuħ ta' nifs, ejja u uġigħ fil-ġogi u anke kellha uġigħ ta' ras. Il-każ ieħor pożittiv huwa ta' marra Maltija ta' 33 sena li din hija healthcare worker li taħdem Caring Grek u l-bieraħ kellha sintomi ta' sola u ġieħ ta' ras u din kienet ħadmet l-aħħar nhar il-ġimgħa fit-8 ta' Mejju. U hi kellha kuntatt ma' każ ieħor li kien diġà pożittiv. Għalhekk allura issa aħna komplejna bil-testijiet tagħna u anke dawk in-nies li jgħixu fil-familja ma' din il-persuna.
Dak kienu żewġ każijiet li bħalma rajna kienu contacts ta' każijiet li diġà rajna. U allura hemmhekk nibdew naraw li minn dawk it-testijiet kollha li għamilna li huwa numru li huwa sostanzjali ma ħareġ l-ebda każ li huwa proprju ġdid li ma konniex nafu bis-sitwazzjoni tagħhom. L-isptar ukoll għandna sitwazzjoni li hija stabbli fejn bħalissa m'għandna l-ħadd li qiegħed f'Mater Dei, baqalna żewġ pazjenti f'Boffa u 4 pazjenti oħra St. Thomas Hospital. U allura hemmhekk għandek sitwazzjoni fejn in-numru ta' każijiet li aħna qed ikollna l-isptar dejjem qiegħed jibqa' wkoll stabbli u li aħna nistgħu nlaħqu mas-sitwazzjoni. Nagħti naqra rendikont tas-sitwazzjoni ta' bħal Fart End Village fejn bħalma tiftakru hemmhekk kellna sitwazzjoni fejn kellna numru ta' każijiet u kellna proprju nagħmlu l-kwarantina u hemmhekk aħna bqajna dejjem bit-testijiet li għamilna u anka bdejna nagħmlu kwarantina ta' gruppi ta' nies ħalli bekk aħna nkunu nistgħu innaqsu l-firxa ta' numru ta' każijiet li joħorġu pożittivi. U aħna kellna l-maġġor parti tal-grupp li kien espost tal-aħħar każ li kien hemm fit-30 ta' April, allura propri l-kwarantina tagħlaq illum f'nofs il-lejl. U għalhekk dawn issa ikunu jistgħu joħorġu minn kwarantina ħlief 4 każijiet, għaliex kellna 4 każijiet li kienu qegħdin f'grupp li dawn kellhom l-aħħar kuntatt mal-aħħar każ propju fl-ewwel ta' Mejju. U allura dawn il-kwarantina tagħhom issa tagħlaq mbagħad il-ġimgħa. Fakkarkom ukoll li hemmhekk kellna 50 każ li huwa pożittiv, minn dawn kellna 43 li diġà kienu fiequ u anke għaddietilhom il-ġimgħa kwarantina wara li jiġu dikjarati bħala kienu fiequ. U għalhekk dawn kienu diġà rilaxxati. Ħajkun baqalna 7 oħra li minn dawn għandna 3 li 2 minnhom li għadhom active. Ġifieri qed nistennew li joħroġilhom ir-riżultat negattiv u mbagħad jgħaddu ġimgħa oħra f'kwarantina. Imma għandna wkoll 5 oħra li diġà fiequ u qegħdin fil-perjodu ta' 7 ijiem kwarantina. Bekk ukoll kellna 70 li diġà kienu ħarġu minn kwarantina u allura issa s-sitwazzjoni hija li għandek il-maġġor parti tal-persuni li jgħixu f'dal Fart End Village fejn propju jistgħu jiġu released, imbagħad baqalna dawn ftit li aħna nibqgħu nagħmluhom ukoll il-follow-up sakemm propju huma jkunu jeħorġu wkoll mill-kwarantina. Tajjeb ngħidu li dawn li ħajkunu jibqgħu kwarantina qegħdin jinżammu wkoll f'kwarantina għalihom separati mill-oħrajn li ħajjoħorġu. Nfakkarkom ukoll li s-sitwazzjoni kif inhi hija sitwazzjoni li aħna qegħdin inkomplu nagħmlu monitoraġġ tagħha, sitwazzjoni li hija stabbli u allura aħna rridu nkomplu segwu l-miżuri li qegħdin nirrakkomandaw aħna ħalli bekk aħna nibqgħu nżommu din is-sitwazzjoni fejn il-każijiet li qed ikollna qegħdin ikunu każijiet li diġà nafu bihom, jekk ikollna każijiet ġodda jkunu każijiet li naqbduhom mill-ewwel ħalli aħna nkun nistgħu nżommu l-containment tagħhom u bekk nżommu dejjem il-kontroll tas-sitwazzjoni. Welcome everyone. Unfortunately, today we have bad news whereby we have to announce that we have had the 6th death of another person aged 53 years, a male, Maltese male, who passed away during the night. This is the 6th death in COVID-positive people, and this person had an underlying medical condition who was being managed in hospital. We have had 2 recovered cases. So the total number of recovered cases is 436, and yesterday we did 1,143 tests, and out of these we had 2 positive cases, so the total number of positive cases is 508, and the active number of cases is 66. The situation in Fart End Village is such that we have managed to control the situation whereby by midnight today we will have release of the majority of the people who are resident in there, because that quarantine period of 14 days from the last exposure to the case has now elapsed, so they will be removed from quarantine. We have a few other cases, 4 cases who will be still in quarantine because they were exposed to another case on the 1st of May, and we have a few others of the positive cases who will remain in isolation as well until they are recovered and their quarantine period will elapse. So that is a situation as well which has managed to be controlled with the quarantine, isolation and testing practices.
From here, I would like to thank all the people that have worked hard to manage this situation, the people of AWAS and the ministry responsible for the detention centers, and also Red Cross have been very collaborative in this situation. The situation in Malta in regards of the cases is stable at present, whereby we are seeing that a number of cases that we are identifying are actually people who had been part of clusters of cases that we had known about. And also that we need to continue with our testing regimen so that any cases that we identify will be picked up very early so that we can actually isolate these cases and manage to contain the situation as we have done till far. So we need everyone to collaborate with us. We need everyone to adhere to the messages, to stay safe, and if you have any symptoms, contact us on 111 so that we can do you the test and take care of you. Thank you. Nibdew bil-mistoqsijiet. L-ewwel għandna l-Ġan Paul mill-Lovin Malta. Good afternoon, Professor Gauci. 4 of the 6 COVID deaths in Malta have contracted the virus while receiving treatment in a hospital or in a state facility. What measures will be taken to ensure patients in these facilities aren't at risk of contracting the virus from a healthcare worker? And why aren't health authorities testing the entire workforce, given that there are clear signs of asymptomatic people within these facilities? Thank you. Meta aħna qegħdin fil-institutions bħalma rajtu kemm fil-djar tal-anzjani kif ukoll fl-isptarijiet tagħna, aħna konna qegħdin l-ewwel nett jekk ikun hemm xi ħadd li huwa simptomatiku dan mill-ewwel ma jiġix għax-xogħol li jiġi testit ħalli jekk dan ikun pożittiv mill-ewwel dan jinqabad u allura nieħdu l-miżuri kollha. Però wkoll ilna issa ġimgħat sħaħ fejn aħna wkoll qegħdin nagħmlu random testing ukoll tal-healthcare workers tagħna li għandna numru minnhom li aħna għamlilhom it-testijiet. Rridu niftakru bħalma dejjem ngħidu li dan it-test ikun qed jaqbad jekk għandek il-virus dak il-ħin fil-gerżuma tiegħek f'ammonti li inti tista' taqbdu. Allura l-aħjar mezzi ta' prekwazzjoni mbarra t-testing huwa wkoll li jsir il-prekwazzjonijiet meħtieġa ta' infection control. U dak huwa proprju li jkun qed jiġri biex aħna nkun nistgħu innaqsu r-riskju ta' trasmissjoni ta' dan il-virus. Aħna wkoll qegħdin bħalma tafu għandek il-sitwazzjonijiet fejn jintlibsu il-PPE, il-Personal Protective Equipment, li hemmhekk fejn inti għandek il-staff li qegħdin ikunu qrib ukoll tal-pazjenti, speċjalment fejn inti għandek pazjenti li jkollhom is-sintomi jew inkella jkunu pazjenti fejn aħna nafu li huma pożittivi. Dak huma l-prekawzjonijiet li jittieħdu fl-isptarijiet ħalli inti wkoll dejjem tnaqqas il-firxa. Matthew minn Malta Today. Il-War of Senar huwa minnu li l-persuna li mietet kien rikovrat fil-Isptar Mater Dei meta tlaqat bi COVID-19. Kif ukoll tajb nistaqsik fuq dal-każ kemm qed isiru testijiet fuq l-HVAC ventilation systems u filters għat-traċċi ta' coronavirus minħabba li Mater Dei huwa closed environment. U tista' tgħidilna wkoll kemm kien hemm nies li kienu diġà Mater Dei meta mardu bi COVID-19. Palmedna l-pazjent li miet matul dal-lejl kien persuna li qed jiġi rikoverat f'Mater Dei. U hemmhekk dal-persuna kien qed jingħata l-kura minn meta ħareġ li huwa pożittiv u kien mill-ewwel ġie trasferit għall-ward tal-Infectious Diseases Unit u mbagħad ukoll mar l-ITU. Għandna il-persuni li kienu healthcare workers li ġew affattwati minn Mater Dei kellna total ta' 30 healthcare worker li kienu pożittivi. Idu nfakru li l-healthcare workers qegħdin fil-komunità bħalma qegħdin in-nies l-oħrajn u allura ir-riskju li huma jieħdu l-virus qiegħed ukoll fil-komunità, infatti nafu wkoll minn studju li sar anke mill-ECDC li f'kull pajjiż kellu numru ta' healthcare workers li ġew ittestjati li huma pożittivi u inti nafu wkoll li l-healthcare workers huwa target group li aħna iktar nagħmlu testing fuqhom għaliex huma dawk in-nies li aħna rridu nassiguraw li jekk hemm xi ħadd minnhom li huwa pożittiv mill-ewwel nkun nistgħu nagħmlu l-miżuri ta' protezzjoni fuqhom. Christine Minnet. Wara nofsinhar tajjeb, Professor Gauci. Xtaqt nsaqsi dwar is-sitwazzjoni f'Mater Dei. Inti qed titkellem dwar prekawzjonijiet u PPEs li qed jużaw healthcare workers, però jidher li għal xi raġuni f'sala partikolari fis-sala fejn kien rikoverat anke il-vittma tal-lum ġara xi ħaġa li kien hemm firxa apparentament kbira u kien hemm ta' healthcare workers li jittieħdu
bil-virus. X'ġara f'dan il-każ u jekk hemmx sitwazzjonijiet oħra simili fi oħra f'Mater Dei? Grazzi. Din hija sitwazzjoni fejn aħna mill-ewwel kif kellna l-każ, mill-ewwel tieħdu l-miżuri biex inti tkun tista' tikkontrolla s-sitwazzjoni. Bħalma nagħmlu f'kull sitwazzjoni oħra wkoll meta jkun hemm każ il-persuni jkun isirilhom il-contact tracing ħalli tara min kienu l-persuni li setgħu kienu affettwati u hemmhekk aħna dawk in-nies kollha jkun poġġew mill-ewwel f'kwarantina. Bħalma rajtu wkoll kellna healthcare workers li mbagħad anke waqt li kienu wkoll f'kwarantina bdew ħirġin is-sintomi bħalma jiġri xkun hemm espożizzjoni, allura hemmhekk minn hemm inti wkoll tibda tkompli tagħmel il-contact tracing u l-firxa fihom. Bħalissa aħna din hija l-uniku sala li kien hemm il-każijiet li huma pożittivi bħal mettilkom kien hemm 30 healthcare worker minn meta bdejna bl-ewwel każijiet li kienu ħarġu pożittivi. Charmaine minn Newsbook. Nsellem lek, Professur Gawci. Nixti risposta ċara għal din il-mistoqsija sempliċi jekk jogħġbok għax qed tinkwieta lil ħafna nies. Għaliex qed ikun hemm każi l-Isptar Mater Dei fejn infermiera, NOs u tobba ta' diversi gradi ma jilbsux il-maskra. Grazzi. Hemm istruzzjonijiet speċifiċi li ħarġu wkoll mill-Infection Control ta' Mater Dei fejn għandhom jintlibsu il-maskri jew inkella l-visors li huma bbażati fuq risk assessment li jkunu għamlu. Simeon, mill-wan? Professor Gawci. Xtaqt nikkonferma miegħek jekk iż-żewġ każijiet li ħabbart illum mhumiex contained u mhux fi cluster magħluq biex niftehmu. U t-tieni mistoqsija hija peress li anke minn din il-ġimgħa temperatura bdiet togħla b'mod notevoli. In-nies issa iktar ħajkun hemm iktar nies se jibdew jersqu lejn il-pajjiet. X'miżuri forsi qegħdin tasbu li tistgħu timponu anke permezz forsi ta' avviż legali jew xi tip ta' miżura oħra li tagħmel ċert li forsi il-beach u l-baħar xorta jkun jista' jkun aċċessat imma b'mod li jkun sigur li ma jerġgħux iqajjem imxija u outbreak iktar milli kellna fl-aħħar ġimgħa. Il-każijiet li kellna llum ħalmedna wieħed huwa healthcare worker li jaħdem taħdem Caring Rec u l-oħra hija household contact ta' healthcare worker oħra li kienet propju taħdem Mater Dei. Fuq il-bajjiet, inti bħalma tara issa qed tajjeb inti wkoll it-temp qiegħed jisħon u jkun hemm nies li jkunu jridu joħorġu, dejjem iridu niftakru li aħna dejjem għandna nżommu distanza soċjali minn persuni oħrajn ħalli bekk aħna nkun nistgħu nevitaw li jkollna kuntatt ma' persuni oħrajn. U dejjem nappellaw li jrid ikollna l-protezzjoni tan-nies li huma vulnerabbli. N-nies li huma vulnerabbli importanti li ma jmorrux postijiet fejn huma ħafna iktar nies, importanti li nżommu biss li joħorġu għal affarijiet li huma essenzjali. Xewna minn Malta Independent. Hi, good afternoon, Professor Gawci. My question is with regards to sports. Should certain non-contact sports such as tennis or track and field and so on be allowed since they can still maintain social distancing? Thank you. Xewna, bħalissa aħna qegħdin nagħmlu l-assessments tagħna bħal medna qegħdin fit-transition phase fejn bħalissa aħna qegħdin nagħmlu dak il-lista ta' miżuri li jistgħu jiġu rilaxxati u anke x'miżuri aħna nistgħu indaħlu biex ikun hemm iktar rilaxx. U dak qed isir abbażi ta' risk assessment u allura hemmhekk nkun nistgħu iktar tard inħabbru x'jista' jiġi rilaxxat skont is-sitwazzjoni epidemioloġika li aħna nkunu qegħdin naraw fil-pajjiż. Sara minn Times of Malta. Wara nofsinhar tajjeb, Prof. Gawci. Skont informazzjoni li għandna l-persuna li mietet matul il-lejl ħadet il-COVID-19 mill-ward tal-INT tikkonferma dan jekk jogħġbok. U t-tieni mistoqsija hija shopping mall partikolari għalilna li mhux qed iħallu nies vulnerabbli jidħlu fi ħwienet li bjew affarijiet mhux essenzjali għax qed jimxu mal-guidelines tiegħek. Da jfisser li s-sidin ta' ħwienet jistgħu jirrifutaw id-dħul lin-nies ikkonsidrati vulnerabbli? Fuq il-pazjent li miet, bħal medna dan kien pazjent li kien qed rikovaret fl-Isptar Mater Dei. Fuq il-ħwienet, il-guidelines li hum minnhom, kemm huma guidelines imma minnhom ukoll li huma criterions li huma importanti. Il-criterions li għamilna għal retail outlets qegħdin hemmhekk biex aħna nkun nistgħu nagħmlu mitigazzjoni tal-miżuri li aħna ħadna biex aħna kemm jista' jkun innaqsu r-riskju.
U fost dawn għandek li n-nies li huma vulnerabbli għandna importanti li aħna naqsu kemm huma jmorru barra biex jitħaltu ma' nies oħra fil-komunità u allura għandhom jillimitaw il-ħruġ tagħhom għal dawk l-affarijiet li huma essenzjali. U għalhekk huwa li aħna fil-miżuri tagħna wkoll għedna li isma' f'dawk il-ħwienet li huma non-essential m'għandhomx jidħlu nies vulnerabbli għaliex inkella hemmhekk tkun qed tisponihom għal iktar riskju. Melvik minn TVM? Tellimlek mistoqsija dwar il-COVID mhuwiex l-unika virus li għandna magħna, hemm mart ieħor li jekk nitraskuraw is-sintomi jista' jkun fatali. Forsi jista' jkun hawn beżgħat dak li jkun jista' joqgħod lura jekk iħoss xi uġigħ partikolari, b'dan jista' jwassal għal detriment li jbagħti konsekwenzi aktar kbar jew inkella jitfaktar pis fuq is-sistema tas-saħħa meta jgħaddi aktar żmien. Inti tagħti serħan il-mod biex dak li jkun meta jħoss uġigħ jersaq lejn il-polikliniċi, l-isptarijiet. Iva Melvik, li semmejt inti din hija importanti ħafna. Hija kruċjali li aħna m'għandniex il-COVID biss bħalissa. Il-COVID qiegħda taħt kontroll, però għandna ħafna mart ieħor li għadu hemmhekk. Għandna mart tal-qalb, għandna mart respiratorju, għandna diversi mart ieħor li għandek nies li qegħdin ibatu bih u dawn ma waqfux la darba ġiet il-COVID. Anzi, dawn huma n-nies li jbatu b'dan il-mart li jekk huma jiltaqgħu mal-virus tal-COVID huma n-nies li l-iktar ħajkollhom komplikazzjonijiet u allura għalhekk aħna li dejjem ngħidu kemm huwa importanti li l-persuni jieħdu ħsieb saħħithom. Jieħdu ħsieb saħħithom in terms li huma jieklu ikel tajjeb, li jagħmlu l-eżerċizzju fiżiku, dak in-nies vulnerabbli jistgħu jagħmlu eżerċizzju fiżiku mid-dar tagħhom ukoll. U allura wkoll jekk huma jkollhom ċertu sintomi, speċjalment sintomi akuti, importanti li dawn mill-ewwel jersqu lejn is-servizzi tas-saħħa. Għandna servizzi tas-saħħa fil-health centers tagħna fejn hemmhekk ukoll qegħdin isiru miżuri anke ta' screening tan-nies kif jaslu fiċ-ċentri tas-saħħa fejn inti jkunu qegħdin jagħmluhom assessment jekk għandhom sintomi ħalli bekk aħna nkunu nistgħu nipproteġu lin-nies li jkunu qegħdin jidħlu fis-centers u wkoll l-istaff tagħna. Allura hemmhekk ikun hemm dak is-serħan tal-moħħ. Anke fl-isptar tagħna bħalma rajtu aħna ħadna l-miżuri kollha meħtieġa anke fl-emerġenza biex ukoll hemmhekk inti ma jkunx hemm riskju ta' trasmissjoni minn persuna għall-oħra u anke jkun hemm xi ħadd li għandhom is-sintomi mill-ewwel aħna nieħdu prekawzjoni biex hu ma jkunx jista' jitrasmetti għal ħadd ieħor. Anke diġà fil-ċentri tas-saħħa tagħna u anke f'Mater Dei fl-emerġenza qegħdin ukoll jintużaw il-maskri ħalli bekk inti dejjem tipproteġi minn din il-firxa. Importanti l-appell tagħna jekk aħna għandna bżonn is-servizzi tas-saħħa tibżawx għaliex aħna hemmhekk qegħdin nieħdu salvagwardji kollha meħtieġa biex aħna nkun nistgħu nipproteġu u lin-nies ikun jistgħu jiġu l-isptarijiet tagħna u li jkun safe. Minnaw nirringrazzja lil kulħadd tal-mistoqsijiet, lin-nies li jkunu qegħdin isegwu dan it-trasmissjoni u anke speċjalment lil Public Health COVID Team li qegħdin jaħdmu ħafna mingħajr waqfien biex aħna nkun nistgħu nissavgardjaw is-sitwazzjoni li aħna nżommu dis-sitwazzjoni taħt kontroll u biex aħna nkun nistgħu nibqgħu dawn in-numri li għandna f'Malta jibqgħu dejjem baxxi u bekk bil-mod il-mod nibqgħu mixjin ukoll f'dan il-fażi ta' tranzizzjoni. Grazzi lil kulħadd u l-ġurnata tajba.